Għawdex qed jara aktar investiment fil-qasam tas-saħħa kif kien imwiet issa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex huwa attrezzat ukoll b'MRI apparat tal-ogħla kwalità u mill-iżjed importanti għal testijiet li jkunu jeħtieġu diversi pazjenti. Dan se jfisser li issa l-Awċin mhux se jkollhom għal xiex iżjed jaqsmu l-fliegu bosta drabi kmieni filgħodu biex jagħmlu dawn it-testijiet fl-Isptar Mater Dei. Ħabar dan il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità attiva Ġewwa Bela permezz ta' kitba fuq il-midja soċjali fejn ippubblika ritratt ta' din il-magna l-ġdida li sabet f'posta fl-isptar fir-Raba ta' Għawdex. Fil-fatt l-aħbar intlaqet minn bosta Awċin li fissru dan il-pass bħala wieħed ferm pożittiv għal dawk li millum il-hemm mhux se jkollhom iżjed bżonn li jagħmlu it-test f'Malta. Dan l-investiment seta' jsir wara li f'Settembru tas-sena l-oħra id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn dakinhar Ministru għas-Saħħa ħareġ it-tender għal din il-magna. Ċifri li kien żvera dan l-istazzjon juru kif madwar 3000 Awċi fis-sena ikollhom jagħmlu MRI f'Malta u għalhekk issa dawn se jibdew jagħmluh f'Għawdex stess. Kif spjega l-Ministru Abela dan huwa biss wieħed minn att ta' investimenti li tisiru biex ikomplu jsaħħu s-settur tas-saħħa fil-Gżira Awċija. Fost l-oħrajn fakkar fiċ-ċentru tas-saħħa fir-Raba ta' Għawdex li beda jaqdi ħtiġijiet tal-Awċin bl-aktar mod professjonali f'ambjent modernu mill-isbaħ. L-MRI issa qed jiġi stallat u l-persuni li ħajħadmuh li huma importanti daqs l-MRI iridu ovvjament jidraw jużaw din il-magna ħalli imbagħad nibdew nilqgħu l-ewwel pazjenti tagħna Awċin. Importanti li wieħed jgħid li din hija interim measure dal-MRI huwa MRI tat-tip portabbli, ġifieri l-MRI propju li huwa tista' tgħid id-doppju b'saħħtu tiegħu ħajkun installat fix-xhur li ġejjin. Il-Ministru Abela saħaq kif din id-deċiżjoni biex Għawdex ikollu MRI tiegħu ittieħdet wara laqgħa li saret bejn il-Prim Ministru Robert Abela, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri u nnifsu. Sa dan it-tant il-Ministru Clint Camilleri għal kif din hija wegħda oħra mwettqa għall-Awċin.